Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Helen u William Van Buren. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Monika, Om Sant'Agustin, li nafu li l-ikbar preokkupazzjoni li kellha kienet li bina isib lil Kristu. Mhux ta' bxejn għaddiet ħajjitha fil-biki u fit-talb fuq kollox. U mhux biss bina sab lil Kristu imma sar saċerdot u kienu wkoll li jassistija fil-mewt tagħha. F'moħħna jiġuna tant ġenituri li jkunu nkwitati għal uliedhom. Taqtgħux qalbkom eżjes ġenituri. It-tajjeb li tagħtu lil uliedkom anke jekk taħsbu li ntilef imma hemm ikun. U għalhekk komplu itolbu għal uliedkom. Partikolarment hekk ejjew nitolbu llum għal dawk il-ġenituri li huma imġarba imnikta minħabba uliedhom. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, faraġġ tal-imniktin, int kollox fil-ħniena, il-qajt id-dmuħ li Santa Monika xerret bil-qalb għal konverżjoni ta' bina Sant'Agustin. Għat-talb tagħhom it-tnejn, għatina li aħna nikbu ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun Apostlu ta' Kristu u sostenħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u sliem minn Alla Missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena niżeħħajr dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li jwettaqkom sal-aħħar biex tkunu bl-ħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontu imsejħin biex tidħlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Salm inwieġbu, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Kull jum imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu.
imbirek ismek għal dejjem ta' dejjem mulej. Nisel nil-nisel li sebbaħ emilek, u s-seta tijek ixandru, il-ġmiel u l-kobor ta' s-sebħ tijek iħabru, fuq l-ġubijiet tijek jitħattu. Imbirek. Il-qawwa tal-emejjel tijek tal-biża ixandru, u jien fuq l-emejjel gbar tijek nitħaddet, it-tjubija tijek bla qies ifakru, jajtu bil-ferħ minħabba il-ġustizzja tijek. Imbirek ismek. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Isru u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Isru mela, għax ma tafux il-jum li fih jiġi sietkom. Kunu għafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li masara tal-lejl se jiġi l-ħalliel, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti jintom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li jew il-qaddej fidil u għaqli? Min hu dak is-sit li jqiedu fuq in-nies biex jagħtihom jiklu fil-ħin? Ħini dak il-qaddej li jsib lil sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu kollu. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid b'qalbu sidu jiddawwar ma jiġi u jaqbad isawwat lil sħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakranazzi, sid dak il-qaddej jasal f'jum li ma jkunx jistennieh, sija li fija qiegħed jieħdu għall rieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih kastik li ħaqhom u n-nies ta' b'wiġġ ieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej. Kunu lesti. Ħini dak il-qaddej li sidu isibu jaqdi dmiru. Kemm hija kelma li tiftilna għajnejna ta' kuraġġ. Il-mulej Ġesu ġej biex jiltaqa' magħna, biex jagħtina dak il-premju li jistħoqilna. Għaliex? Għaliex aħna tiegħu. Sabiħ wisq il-kliem li bih l-Apostlu jibda litra lill-insara ta' Korinti. Araw xejdilhom. Intom imsejħa biex tkunu qaddisin fl-imkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu. Xi tfisser il-kelma qaddis? Qaddis ifisser tagħmel l-opri ta' imħabba li Alla jagħmel miegħek u miegħi. Ejjew nitolbu hekk din il-grazzja lil mulej Alla li permezz tal-magħmudija inaqqadna fih biex bl-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis aħna nkunu nistgħu ngħixu dak li aħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli kontinwament twaslilna bl-imħabba kollha il-kelma tiegħek. Nitolbu għall-Isqof il-ġdid Dun Anton kif ukoll għall-Isqof Mario. Illum sejjer jagħmel l-aħħar qudiesa tiegħu bħala ringrazzjament lil Alla. Ejjew ninaqdu miegħu u nitolbu biex il-mulej jgħinu fil-missjoni l-ġdida li sejjer jibda fil-Vatikan minn nhar il-Ħadd li ġej. Nitolbu għalina l-koll biex aħna li aħna mamdejn insiru dejjem aktar nixbħu lil Kristu fl-opri ċkejknin li nagħmlu ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tbierek il-familja kollha tagħna.
qaddisom. Għatihom l-għajnuna meħtieġa, partikolarment lilhom, lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet tagħna kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqamu lej dawn it-talbiet li aħna ressaqnielek u dak kollu li kull wieħed u waħda minna qed jistor fil-qalb tiegħu. Kun magħna u wixħet il-barkit tiegħek fuq l-ommijiet kollha. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej il-vittma qabdisa fit-tifkira ta' Santa Monika. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu biex b'dan is-sagrifiċċju tagħtina l-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għal merti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-ġemma kotrana tal-qaddisin, intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitġokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Inti imlejtna mulej bid-doni qaddisa tiegħek fit-tifkira ta' Santa Monika. Għamel li bil-qawwa tagħhom nitnatfu minn ħtijitna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom. Bi Kristus Siedna. Xtieq infakkarkom nafżawkom li l-qudiesa llejla fis-santwarju ma hijiex se tkun fis-6:30 iżda se tkun fil-5. Dritt wara l-5 il-qudiesa tal-5 is-santwarju jagħlaq dan għaliex is-saċerdoti rridu nkunu biex nikkonċelebraw l-aħħar qudiesa tagħna mal-Isqof Mario qabel jitlaq lejn Ruma. Din se tkun imxandra wkoll fuq il-mezzi soċjali tal-Knisja kif ukoll net television. Il-qudiesa se ssir fil-Knisja Rotunda x-Xewkija u tibda fis-6:30. Jew għalhekk tissellum nagħmlu dawn it-tliet avamarijiet li talbitna ngħidu l-Madonna u llum partikolarment hekk f'din il-festa nofruhom għall-ġenituri. Jalla hekk mill-familji tagħna ikollna dejjem aktar vokazzjonijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.